Malta qed tirriskja li tinħakem mill-interessi tal-mafja jekk ma tittiħidx azzjoni u jekk l-Unjoni Ewropea tkompli tagħlaq għajnejha għal dak li qed jiġri fi gżiritna. Din it-twissija toħroġ minn rapport tal-Fondazzjoni li hija fondazzjoni kontra l-mafja fl-Italja li ma' rapport fil-konklużjonijiet tiegħu jiddikjara li nstabu diversi fatti dwar infiltrazzjoni tal-mafja Taljana f'interessi kummerċjali f'pajjiżna, mod speċjali fis-settur tal-online gaming. Il-Fondazzjoni tiddikjara li jekk ma tittieħidx azzjoni immedjata Malta qed tirriskja li tispiċċa kontrollata minn gruppi kriminali lokali u internazzjonali. Jeżisti riskju reali li pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea ma jistax jaffordja, jingħad fl-istess rapport ta' 24 paġna li ġie ppubblikat fl-aħħar jiem, fejn wieħed isib ukoll lista ta' episodji li juru b'mod ċar kif il-mafja hija preżenti u b'saħħitha f'pajjiżna. Dan ir-rapport ikompli jibni fuq diversi rapporti oħra ppubblikati fl-aħħar jiem fost oħrajn fuq siti tal-aħbarijiet fl-Italja, wara li sensiela ta' investigazzjonijiet fl-Italja waslu għas-sekwestru u arresti ta' diversi persuni relatati mal-mafja u li kienu qed joperaw minn pajjiżna. Fost dawn is-sejba ta' infiltrazzjoni ta' gruppi tal-mafja differenti fosthom Indrangheta, Cosa Nostra u l-Camorra f'kumpaniji tal-gaming irreġistrati f'Malta. L-iktar episodju riċenti seħħ jumejn ilu meta uffiċjali tal-Gwardja di Finanza ta' Crotone wettqu sekwestru b'valur ta' 3 miljun euro bħala parti minn operazzjoni bl-isem ta' Tremble fejn mill-ġdid tinstab relazzjoni bejn pajjiżna u l-grupp mafjuż Indrangheta. Wieħed minn 27 persuna investigati b'reat ta' intermedjazzjoni għal ġbir abbużiv ta' flus ġejjin mill-logħob online b'metodu mafjuż u bl-iskop li aġevolaw il-klan mafjuż ta' Arena u Francesco Martira Donna. Fi frar li għadda, dan kien sarlu sekwestru ta' 18 miljun euro fuq diversi akkużi fosthom dawk ta' frodi għall-Istat Taljan, profitti inġusti, sħab ma' gruppi ta' krimini organizzata u dan hekk kif kien imniżżel bħala is-sit tal-kumpanija tal-gaming irreġistrata f'Malta, Centurion Bet Limited.